Mis-sena skolastika li jmiss 46,000 student fletata bejn il-5 u l-16 sena se jkunu qed jipparteċipaw fil-Bodimas Index Survey. Sarriċ huwa l-ewwel wieħed li se jsir fuq skala nazzjonali u li se jiżen u jkejjel l-itfal biex il-pajjiż ikollu figuri eżatti ta' tfal u biegħi. Dan tħabar waqt konferenza tal-aħbarijiet bejn il-Ministeru tas-Saħħa u dak tal-Edukazzjoni u l-Assoċjazzjoni tal-Fisjoterapisti Maltin. Il-fisjoterapisti se jiżnu wkoll il-basket tal-iskejjel u se jsir kwestjonarju fost studenti biex ikun stabbilit jekk il-problemi li jkollhom f'darhom it-tfal humiex riżultat tat-tuqol fil-basktijiet. Il-pedjatra Viktor Grek spjega kif dan l-istudju se jgħin biex titfassal politika aħjar. Mela jekk dan l-istudju nirrepetuh pereżempju wara sentej u naraw x-policies implementajna u fejn minn jom, kun nistgħu nsibu anka differenza żgħira. Jekk ma nsibux differenzi f'ċertu affarijiet ngħidu ma daw minn jom għal xejn. Ma nfuqx iktar flus fihom. Jekk isibu affarijiet li jagħmlu differenza nikkonċentraw flusna li huma dejjem limitati fuq dawk l-affarijiet. Il-professur Grek fisser kif għal dan l-istħarriġ se jieħdu semp kollox 23,000 klassi minn skejjel indipendenti tal-Knisja kif ukoll tal-Gvern. Dan nikkalkulaw li klassi biex kejjilha titpiq lesson waħda. La darba il-klassi tlesta mill-P teacher lesson ta' warja me klassi oħra. Jiġifieri jekk miżerjament isiru 6 klassijiet kuljum, da f'ġimgħa għandek 30 klassi. U l-miżinijiet imbagħad jimxu minn skola għall-oħra. Sur il-konferenza kien assigurati li l-istudenti se jibqgħu anonimi u l-ġenituri se jintalbu jimlew formola biex jagħtu l-kunsens tagħhom. Il-Ministru tal-Edukazzjoni Evaris Bartola qal li s-suċċess ta' dan l-istħarriġ ma jitlaħax biex tinġobar l-informazzjoni iżda meta l-informazzjoni tintuża biex tinbena politika nazzjonali. U enfasizza wkoll li minn Settembru fl-iskejjel mhuwiex se jiddaħlu aktar luminati iżda se jkun permessibbli ilma biss. Is-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa Christopher qal li din l-inizjattiva hija waħda mid-diversi li jittieħdu biex tkun miġġielda l-obeżità f'pajjiżna. Semma kif bħalissa għaddejja l-kampanja ta' xikel li jieħdu tfal fl-iskola u anke strateġija nazzjonali biex jiżid l-eżerċizzju fl-iskejjel.